l-20 sena tal-Ikirix minn April fuq One. Niżel is-separju fuq ir-raba' edizzjoni tal-Festival tal-Kanzunetta Maltija Mużika Mużika l-intemp suċċess wara 3 serati fejn iddominat il-mużika bil-sim pajjiżna. Il-festival rażieda fil-livell għal sena oħra permezz ta' spettaklu live tal-ola livell bis-sem ta' uħud mill-aqwa artisti lokali. Waqt is-serata finali tas-sibt filgħaxija tħabbar li l-kanzunetta rebbieħa ta' din l-edizzjoni hija mhux tal-aħħar interpretata minn Maxine Pace fuq mużika ta' Cyprien Kassar u lirika ta' Emil Kalleja Baylis. Il-kantanta rebbieħa tkellmet ma' One News xi tfisser għaliha din ir-rebħa. Hija proprja ħolma. Meta approachawni l-awtur u l-kompożitur biex ninkbud id-diska mhux tal-aħħar. Kienet l-ewwel darba li ħankanta bil-Malti, allura kienet naqata sfida wkoll għalija, imma tħalt għalija bidejja miftuħa u ma li smajt mhux tal-aħħar ma stajtx nitlef l-opportunità li nidħol bid-diska nipprova nissottometti d-diska. U għasna sawhekk, ovvjament huwa onur li rbaħt b'diska dedikata lill-mama tiegħi. Li tant kienet tissapportjani u kieku kienet tkun l-ewwel waħda li tkun hemm biex tgħinni bħal huma l-familja kollha tiegħi. Allura huwa ta' nur kbir. Sadan it-tant il-kanzunetta Vjaġġ Sabiħ interpretata minn Kantera fuq mużika ta' Kantera u Michi Mago b'lirika ta' Joe Julian Farrugia ġiet ikklassifikata fit-tieni post waqt li l-kanzunetta fil-qrib interpretata minn Cliff Zamit Stephens b'mużika ta' Philip Vella bi kliem ta' Joe Julian Farrugia ġiet fit-tielet post. Din ir-raba edizzjoni ta' Mużika Mużika ġew rikonoxxuti wkoll sur-mast Aurelio Belli għal aqwa arranġament mużikali tal-kanzunetta 3 ta' Ġunju 2021 u l-kantanta Ġiada għal aqwa interpretazzjoni tal-kanzunetta Imħabba Vera.